Aħna hawnhekk ser nisimgħu, ser niddiskutu, però fuq kollox ser nintrabtu. Ser nintrabtu biex nagħmlu. Ser nintrabtu biex inwettqu, però ser nintrabtu biex inħarsu lejn Malta il-qudiem. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt l-ewwel sezzjoni tal-Konvenzjoni Nazzjonali bit-tema Malta l-qudiem, fejn insista li din il-Konvenzjoni Nazzjonali qed toħloq spazju miftuħ fejn il-vuċijiet tan-nies u tal-esperti jingħaqdu flimkien biex jissawru proposti konkreti għal ġid tal-pajjiż kollu. Aħna nemmnu f'ħaġa sempliċi, però qawwija ħafna. Il-politika tagħmel sens meta tibda min-nies u twasslek għand in-nies. Alex Borg enfasizza li din il-konvenzjoni mhijiex eżerċizzju ta' diskors bejn il-politiċi iżda proċess serju ta' smieħ, diskussjoni u bini kollettiv li jinvolvi individwi, komunitajiet, negozji, għaqdiet volontarji u trade unions. Minkejja l-isfidi li qed ħabtu wiċċhom magħhom il-Maltin u l-Awċin, pajjiżna għandu qudiemu wkoll opportunitajiet ġodda. U għalhekk hemm bżonn li naħdmu lkoll flimkien igwidati minn ħsieb kuraġġuż u tmexxija responsabbli. Irridu iva nkunu a government in waiting. Gvern alternattiv, mhux biss oppożizzjoni. Għaliex iva nemmen bisħieħ. U dan ifisser però responsabilità. Responsabilità fuq spallejja, responsabilità fuqna il-koll. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħa li l-fiduċja timbena fuq fatti u responsabilità mhux fuq wedi vojta, fil-waqt li tenna li hemm bżonn naraw lil Malta timxi il-qudiem. Intant fil-ftuħ tal-Konvenzjoni Nazzjonali tkellem ukoll il-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Markent Nisammut, li spjega li biex narfu fejn se nieħdu lil Malta iridu l-ewwel nifqu, nisimgħu u naraw fejn qegħdin. Il-valuri li nemmen li rridu jigwidawna f'dawn il-jumejn huma tlieta. Ir-rispett, il-kuraġġ u t-tama. Rispett lejn kull min se jersaq jaqsam magħna l-esperjenza tiegħu jew l-idejat tiegħu. L-ebda idea, l-ebda esperjenza mija rrimi. Il-kuraġġ biex nindirizzaw l-isfidi, anke forsi sfidi li ilhom jintefgħu taħt it-tapit. U t-tama li ma nibżawx inħarsu l-qoddim b'fiduċja sħiħa f'pajjiżna. Markent Nisammut saħa illi ninsabu f'mument importanti ħafna b'elezzjoni ġenerali fil-qrib. U l-Partit Nazzjonalista mhux se jkuntenta ruħu li jmur l-elezzjoni biex jipprova jmur aħjar. Imma jrid imur l-elezzjoni lest biex ikun il-gvern li jmiss għal dan il-pajjiż b'direzzjoni ċara u bi programm elettorali li jkun viżjoni sħiħa ta' pajjiż u ta' ekonomija li verament tmexxi lil Malta il-qudiem. Il-Konvenzjoni Nazzjonali ġiet indirizzata wkoll minn George Vital Zammit, iċ-chairperson tal-Konvenzjoni u li qed ifassal il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. U spjega li jekk partit jieqaf jisma' isir eku tiegħu stess. U allura din il-konvenzjoni għandha l-iskop li tisma' lil kulħadd biex il-Partit Nazzjonalista jħares il-qudiem lejn Malta, mhux biss kif inhi imma kif tista' tkun. Ejja nagħmlu minn dawn il-jumejn opportunità. Ejja naħsbu, ejja nisimgħu, ejja nifhmu, ejja flimkien inħarsu l-qudiem. Desiree Grek, Net News.